L-MUT ħarġet tikkundanna lill-Ministeru tal-Edukazzjoni wara li ddaħħal fl-iskejjel numru ta' persuni li mhumiex edukaturi biex jaħdmu fil-klassijiet. Dan ifisser li l-Ministeru għamel arranġamenti biex idaħħal servizzi minn barra biex jieħdu post xi servizzi li kienu jagħtu l-għalliema b'nuqqas ta' rispett lejn l-edukaturi li investew ħinhom biex jispeċjalizzaw fl-oqsma rispettivi tagħhom. Dan kollu għalet l-MUT u sintomatiku tal-paniku li jinsab fih il-Ministeru, paniku kawżat minn nuqqas ta' konsultazzjoni u preparazzjoni. Il-Union qalet li mhux se taċċetta li persuni li mhumiex għalliema jitlu fl-iskejjel sabiex jieħdu xogħol l-edukaturi li ġew trasferiti lejliet il-ftuħ tas-sena skolastika. Għalhekk l-MUT qed twissi li lesta tieħu l-miżuri kollha meħtieġa. Waqt il-programm Kontrakurrent li xxandar fuq Net Television, il-President tal-MUT Marco Bonici spjega iktar dwar dak li jaffaċċjaw numru ta' għalliema fl-aħħar jiem. Il-Ministeru bħalma tajjeb inti iddeċida li ħalli għall-aħħar minuta biex joħorġu id-deployments. U ħarġhom is-sibt li għadda. Mis-sibt ta' tnejn, is-sibt filgħodu għalliema bdew jirċievu email u telefonata, inti minn nhar it-tnejn ħadd irrapporta dik l-iskola. Però ma kienx biżejjed, għax il-Ministeru baqa' għaddej sal-bieraħ stess kien għadu fl-għaxija iċempel l-għalliema. Ma jimpurtax, mhux aċċettabbli għalihom. Użgur li mhux ma jimpurtax għalihom. Għalihom ma jimpurtax li inti jkollok għalliem li dan kien qiegħed jaħdem ma' studenti vulnerabbli. Għax daw irdu ngħiduha wkoll. Għandna gruppi ta' għalliema li jaħdmu ma' studenti li għandhom nuqqas ta' smigħ, li qegħdin l-isptar, studenti li għandhom id-dislexja, dawn huma kollha servizzi li huma mill-qutin. Daw irdu ngħiduha. Daw tħallew marriħ. Iva, dawn l-għalliema intbagħtu issa fil-klassi għax hekk kien hemm bżonn. Fl-aħħar jiem, numru ta' għalliema rċivew telefonati minn uffiċjali tal-Ministeru jordnawlhom biex jirrapportaw għax-xogħol fi skola differenti li kienu mistennija jqattaw din is-sena skolastika fiha. Saħansitra, saru telefonati lis sieħeb jew sieħba ta' għalliema meta ma sarx il-kuntatt mal-għalliema nfushom, azzjoni li l-MUT fissrita bħala waħda li tikser id-data protection.